X'inhi l-idea li tilbes uniformi? Uniformi isimha magħha tagħti sens ta' uniformità. Turi li kull min jilbisha iħaddan l-istess sanijiet, jifforma parti mill-istess saqda jew organizzazzjoni. Kemm ilha tintlibes? Jekk minn għalik li di tal-uniformi xi ħaġa riċenti, jew li forsi hemm ċans li moda li qed tgħaddi, qed jirralek. L-uniformi ilha tintlibes minn kemm ilha tinkiteb l-istorja u l-użu tagħha komuni immens mad-dinja kollha. Mill-Imperu Ruman sal-gwardjan fl-intrata tad-diskoteka, minn ħabsi sa pulizija, minn tabib sa futboler, minn pustier sa pilota, minn boy scout sa soldat fl-armata. Imma tfal tal-iskola kullhom kien jilbsu uniformi? Le, imma komuni ħafna wkoll, mill-Indja sal-Korea, mill-Ingilterra sal-Awstralja u anke hawn Malta. F'ċertu pajjiżi l-uniformi tintlibes biss fl-iskejjel privati, f'oħrajn kważi qatt. Fil-Ġermanja pereżempju bilkemm jużawha. F'ċerti skejjel kull m'għandhom flokk u jilbsuh mal-jeans jew ma xiex iridu. F'oħrajn għandhom sut sħiħa bil-ġlekk u bl-ingravata b'kollox u alla ħares jilbsuha ħażin għax kastik. Il-fattu li anke fejn m'hemmx uniformi, xi forma ta' regola dwar x'għandek tilbes fl-iskejjel dejjem ikun hemm. Ma tistax tmur l-iskola biż-żokra barra pereżempju, jew b'xi flok bir-riklami, jew b'xi pastażata, jew li turi li inti parti minn gang. Imma allura għax mhux kullhom kien jilbsu uniformi fi skola. Hemm studji li juru li l-uniformi mi popolari xejn mat-tfal u li trawwem attitudni ħażina li toħloq id-diversità u l-kreattività li tmur kontra l-libertà tal-espressjoni u li toħloq fit-tfal sens ta' ribelljoni għax iħassuhom fgati. Mill-banda l-oħra, il-vantaġġi li jissemmew huma li l-uniformi tnaqqas il-pika fost it-tfal ħalli almenu fid-dera kulħadd ikun l-istess u li żżid l-għaqda u l-moral fl-iskola. Waħda mill-ikbar kontroversji ta' dan l-aħħar hija l-użu tal-velu minn tfajliet Musulmani fi skejjel tal-gvern f'pajjiżi li mhumiex Musulmani. Għall-kursità, x'inhi l-idea tal-velu? Il-ħiġab jew l-velu jintuża bħala ġest ta' modestà u moralità kif inhu mitlub mill-Koran, oġġett li spiss kien jintuża anke Malta kif ukoll f'pajjiżi Kattoliċi oħra fil-Knisja. Fit-twemmin Musulman għad hemm varjetà sħiħa minn dawk li jgħattu xarhom velu sa dawk li jgħattu ġisimhom kompletament. Bil-burka fl-Afganistan.